The local traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta. Enemed. Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi. Gazam Mamo Insurance. U Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat. Ġejna sal-imġar, jienu Clive illum. Sintendi, normalment n-nis jiġu naqra sal-imġar biex jixfu l-frott u l-ħaxix u jieklu tajjeb. Eżatt, imma aħna llum ġejna biex naraw postijiet storiċi. Li dal-villaġġ għandu tliet postijiet storiċi kif qed tintenti li joffru importanza ħafna fiż-żmien tal-prehistorja. Mhux biss, anka tal-perjodu Ruman. Fil-fatt ħan nibdew billi ħa naraw żewġ tempji ta' ħaġġa tuskorba, però mbagħad wara ħamlu ntaqgħu ma' George Azzopardi, li huwa wieħed mill-uffiċjali tal-Aġenzija fejn ħa jispjegalna naqa banjiet Rumani li qegħdin fit-triq lejn għajtu fiha. Tlaqna. Ambjent tipiku imġarri, ek għal-pleliqi, ħajta s-sejjiħ, u kikku mukin xalik ma konċet ninduna li minn floket inħares bis lejn il-ħajta s-sejjiħ hemm xi fdalijiet oħra ta' żmien il-prehistorja. Eżatt, l-imġar joffri ħafna fdalijiet li jmorru ta' żmien il-prehistorja kif qed inti tawhekk. L-imġar peress li hija lokalità fej għaw ħafna bdiewa tar ħafna ħitan ta' sejjeħ, dal-ħaj ta' sejjeħ li għanna qoddimna, pero fih fdalijiet li jmorru lura ta' żmien il-ġigantija. Li huma daw? Eżatt, dal-ġebel kbir li qed taraw hekk, dak inkollu l-ħajt ta' qoddim it-tempju li ħan nidħlu issa minn hawn ftit ieħor, fejn fuq kien hemm li ngħidulu aħna llum tip ta' terrazzin. Irrid dan huwa l-ħajt ta' qoddim, fuq hemm it-terrazzin u kien ikun hemm it-tempju eżatt. Żmien il-ġigantija jfisser li aħna hawnhekk qed ngħidu bejn wieħed u ieħor 3600 qabel Kristu. Ara naqra kemm imur lura. U l-imġar para lokalità u t-tempi, aħna mdorrin dal-perjodu speċi nafu li hawn xejn ma' Malta, ma' iktar ishom kien hemm lejn in-nofsinhar ta' Malta u x'veru milli lejn it-tramuntana apparti Għawdex. Kien hemm f'kull lokalità ta' Malta, jiġifieri mferxin madwar Malta. Però kważi kollha kellhom inbnew f'postijiet pjuttost prominenti. Jekk wieħed iħares faċċata ta' tempju, it-tempju qiegħed fuq livell iktar għoli u llum ngħidu qed igawdi l-veduta pjuttost sabiħa tal-imġar. Ovvjament dak iż-żmien inbnet hawnhekk sanka sal-lum l-art hija pjuttost fertili. Hawnhekk hawn ħafna wkoll il-maġiri li kien ideali għal dawn in-nies. Apparti minn hekk, nofsija mhix il-bogħod għandek l-aċċess dirett għal baħar ukoll. It-tempju ta' skorba huwa miftuħ għal pubbliku Clive. Ieħ, it-tempju ta' skorba huwa miftuħ bħal ieħor ta' Ħaġrat, fil-fatt hawnhekk hawn ġewwen li hija l-persuna li tuħsieb l-amministrazzjoni ta' sit fejn ħadd jgħidilna iktar meta jinfetaħ. Fix-ħin, eżatt. Jiftaħ kuljum mill-10 sa' 6. U jkollkom viżitaturi? Ikollna mhux ħażin, viva dejjem jista' jkollna iktar, ma jkollna għandna numru mhux ħażin. Dan wieħed mill-postijiet fejn hawn fdalijiet lin-naħa ta' Tramuntana li għadhom min ikun qiegħed idur forsi jiġi Malta jew anke lokali stess li jkunu qegħdin iridu jittikjaw it-tempji. Eżatt, eżatt, eżatt. Huwa fi triq kbar. Huwa fi triq għall-bajjiet prinċipali tal-gżira. Kemm ma jtuffiha u kif ukoll il-ġnejna u wkoll hija fi triq għal-Mellieħa fejn huwa post rinomat
fej wieħed jista' joqgħod, jiġifieri din l-erja toffri wkoll xi ħaġa mod kulturali speċjalment b'dawn il-fdalijiet. Dawn huma fdalijiet fejn huma wieħed mill-aqwa fdalijiet li jgħu ta' tempi mhux daqshekk magħrufa. Jiġifieri hawn kienu jqogħdu n-nies, allura dan huwa posta preġu mhux hekk? U posta preġu dejjem. U fl-ambitu li f'dal perjodu sibna ħafna strutturi megalitiċi, però fej propju jgħixu ftit ħafna. Jiġifieri hawnhekk illi da jmur fil-perjodu neolitiku, jiġifieri ta' qabel it-tempi. Wow, okay. Hawnhekk kien stab żewġ tipi ta' fuħħar, fuħħar gris u fuħħar aħmar. Fil-fatt fil-kodba sal-lum issib ħafna grey skorba face u red skorba face. Skont il-tip ta' fuħħar illi instab. Però f'waħda minn dawn l-erejjex sibna l-ewwel figurina stilizzata ta' mara. Fejn qegħdin daw? Daw qegħdin il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija il-Belt. Dan is-sit kif għedna joffri ħafna fdalijiet illi jmur li jibda mill-perjodu ta' Ardalam, jiġifieri tal-ewwel nies li ġew f'Malta, aħna qegħdin ngħidu bejtu jisu 6,000 sena ilu, 4,000 sena qabel Kristu, u fil-fatt fejn tara dan il-ħajt impenġijis faraw li jiġi propju jibda minn hawnhekk illi kien twil 11-il metru waqt l-iskavar sibna l-fdalijiet ta' Ardalam, tal-perjodu ta' Ardalam. Fejn imbagħad din l-istess żona meta ġew in-nies li bdew jibnu daw l-istrutturi megalitiċi, bdew jibnuha f'din l-erja ta' hawnhekk. Hawnhekk ara, orrajt issa rajt il-mappa ta' kif kien, imma l-fdalijiet li hawn huma pjuttost tajbin li jagħtuk feeling ta' tempju, anke l-entratura dik kienet l-entratura fil-fatt hemmhekk. Eżatt, dik kienet waħda mill-entraturi, però tidħol għal ġo tempju. Hawnhekk li fejn qegħdin aħna, qegħdin eżatt fuq dak it-terrazzin li semmejt. Meta bdejnieh, il-mixja u ġejna hawnhekk, għadna dak il-ħajt li hu llum tas-sejjeħ fejn hemm fdalijiet li jmur il-Peru ta' Ġgantija. Il-ħajt eżatt, eżatt jiġi quddiem wara dan ir-rixtellu, dan huwa tipu it-terrazzin li bl-Ingliż jidhru l-forecourt, u mbagħad hawnhekk qed jibda it-tempju. Fil-fatt hawnhekk kien hawn l-entratura prinċipali. Aha, u entratura oħra da hemmhekk għal half circle u għara. Eżatt, għall-Epstem ġew. Però daw nbnew f'ġiex perjodi differenti. Dan minn tal-ewwel perjodu għandek dak li ngħidu la termini laps, lapside, oħra hemmhekk. Iva. Hawnhekk kien hawn l-entratura. Iva. U mbagħad ta' żmien il-perjodu ta' ħaltarxien, jiġifieri ħafna iktar wara, sewwa, inbiniet il-kamra l-oħra iktar hemm ġew. Di aħna ħnagħmluhax għandna xi tikit speċjali. Le, mara, n-nies ovvjament ma jistgħux jaqbżu, fil-fatt il-ħabel baxxejn jaħapposta, tifhem għax aħna tnejn aħna. Osra, wajma. Imma aħna ġejna biex nispjegaw in-nies għalhekk. Eżatt, eżatt, eżatt. Allura kun issu nagħtu l-informazzjoni ħafna ħjar. Mela, din hija waħda mid-daħliet. Interessanti wieħed jinnota dejjem li t-tempju kull meta nidħlu kif rajna f'tempji oħrajn, dejjem titla' tarġa. Okej. Tifhem? It-tarġa qed tissepara ġewwa minn barra, dak li huwa sakru, dak li mhux. Okej. Hawnhekk hawn dawn it-toqob imħafrin. Da bl-Ingliżi jgħidulhom x'aktar il-libation holes. Dejjem kien ikollhom plakk oħra tal-ġebel li talaqa. Sewwa biex ħadd ma kienet tkun toqba tidher u hawnhekk jidher illi jgħu bdew iħaffru waħda, però mbagħad ma komplewx. Hawnhekk ġejna fl-ewwel tempju li nbena. Qed taraw laps hemmhekk, hemmhekk ukoll, hemmhekk kien hemm il-ħajt. Hawnhekk għandna ġebla interessanti ħafna. Għandek kollu daw it-toqob. Di kienet x'imkien ieħor fejn imbagħad intużat għal hawnhekk. Għax fil-fatt hawnhekk mhux iktar ġebel minn dawk it-toqob. Jiġri ma kienitx xi ħaġa, eżatt, ma kienitx xi ħaġa kontinwa tul l-art kollha. Hawnhekk qegħdin f'post fejn naraw fejn kienet wassal il-ħamrija. Semmek, jiġifieri hawn kien kollu motti. Fil-fatt il-ħajt tas-sejjeħ li hemm wara huwa propju l-ħajt tas-sejjeħ tal-alqa ta' qabel ġiskavat fl-1960 minn Trump.
Tajjeb, mbagħad biex inkunu anke għadna wkoll għadek kif qatt li vera tajba dan huwa rikonoxxut mill-UNESCO. Eżatt, da wieħed mis-siti li qatt taħt l-umbrella tal-UNESCO, jiġifieri rikonoxxut bħala patrimonju dinji. Saw ġejna ta' ħaġrat. X'ġmiel hux. Hawnhekk bqajna fl-istess lokalità tal-Imġar, fil-fatt fl-Imġar hawnhekk ibdew daw iż-żewġ siti. Issa fil-fatt kif imorru mal-faċċata, però da għandu wieħed minn fdalijiet li għandu l-isbaħ faċċata monumentali. Daw iż-żewġ siti huma żewġ siti fl-istess villaġġ, ftit metri l bogħod minn xuxin, fejn sibna l-fdalijiet ukoll tal-perjodu ta' Ardalam. Iġif dawn iż-żewġ siti ġi intużat kemm mill-ewwel nies li għexu fil-pajjiż kif ukoll dawk illi bnew it-tempji megalitiċi tagħna. Daw huma bħala fdalijiet? Eżatt, ara, mela hawnhekk qed innuru l-pjanta tat-tempju ta' eżatt fejn qegħdin aħna hawnhekk ta' faċċata. F'waħda mill-kmamar sibna mudell ta' tempju li huwa proprju da. Eżatt, dak huwa importanti ħafna għax qed juri s-saqaf. Aħna t-tempji tagħna ovvjament is-soqfa kollha waqgħu biżmien, però għandna fdalijiet li juru proprju kif kienu msaqfin. Pereżempju, meta qed iżur ċertu tempji qed juri l-kmamar il-ġebel ta' fuq deħlin naqri iktar il-ġewwa, jiġifieri kien hemm kontinwazzjoni tal-istruttura fejn kien jagħlaq propju l-kamra, aw ġewġu ħaġrat sibna dak il-mudell fejn qed juri li propju huwa imsaqqaf u fit-tempju tal-Hypogeum, jiġifieri fit-tieni livell 6 metri taħt il-livell ta' triq, sewwa, irdu niftakru li t-tempju tal-Hypogeum tħaffer fuq dak li tiġi araw fuq il-livell ta' triq. U qed juri wkoll is-saqaf. Xi ġmiel vera grandjuża. Ħafna, ħafna. Hawnhekk huwa personali wieħed mill-iktar faċċati monumentali l-ewwel nett għandek il-ġebel, il-ġebel kbir massiċċ. Anka li għad baqa' dik hemm. Eżatt, eżatt, u apparti minn hekk sakemm tasal għall-entratura nerġu nsemmu it-turġien. Hawnhekk għandek dawn it-tliet turġien, jiġifieri qed jagħti ħafna iktar kobor lis-sit innifsu u mbagħad wieħed jidħol ġewwa dejjem faċċata ta' żona prominenti ħafna. Bellezza. Jekk hawnhekk dħalna mal-ewwel fit-tempju. Eżatt, u mal-ewwel indunajna li qabel dħalt inti qed titla' dak it-taraġġ. Tefhem fejn qed titla' għal xi ħaġa ħafna iktar kbira proprjament milli hi. Hawnhekk warajk għandek ovvjament jibdew il-formati vera sew. Eżatt. L-apsis jgħidulhom. Dak l-apsis jew b'Ingliż jgħidulhom l-apsis fejn kull darba titla' tarġa' u qed titħol dejjem għalihom u għandek il-bieb. Dejjem qed jimxu mal-istess tip ta' arkitettura tat-tempji l-oħrajn. Bħal medna f'siti oħrajn inti kellek grupp ta' nies illi jikkontrollaw il-gżejjer tagħna l-1500 sena. Għalhekk daw is-siti megalitiċi u mibnija kollha jsegu l-istess arkitettura. Taf x'kont ħanser sik dan ukoll instab ġi skavat fis-sittinijiet minn Trump? Le, da ġi skavat nara qabel. Da ġi skavat minn Sir Temis Ammit, jiġifieri qalbidu tas-seklu 20, però wkoll il-kappellan ta' dak iż-żmien Don Edgar kien interessat ħafna fl-arkeoloġija fejn ukoll kien skava parti minnu dat-tempju.
Fil-fatt, meta sabu il-modell illi qed juri s-saqaf, hemmhekk indunaw li hawn taħtaw ħafna affarijiet iktar. U hemmhekk kien kompla jiskavaħ sertemi żammit skavaħ ħafna siti madwar il-pajjiż kollu. U l-fdalijiet ta' wkoll nimmaġina hemm ħafna minnhom il-Mużew tal-Arkeoloġija u x'vera. Eżatt, bħal dak il-mudell, bħala għandna manku leader manku ta' xi pot tal-fuħħar fejn hemm stylized stilizzata wiċċ ta' annimal u fdalijiet oħra. U dan ukoll huwa sit tal-UNESCO. Eżatt, dan huwa sit tal-UNESCO Patrimonju Dinji. Qalb inni